Ftit jafu li pajjiżna għandu l-moża indiġena Maltija. Dari xena komuni fil-kampanja kienet dik ta' ċorma mos bir-raj il-lebbet warajhom, xena li llum il-ġurnata rari għadek tara bħala jew tara biss fuq ir-ritratti. Bosta jsostnu kif il-moża Maltija tassew iż-żewwa u tagħmel parti kbira mill-wirt tradizzjonali ta' pajjiżna. Mawan News Derir Grek, konservazzjonista l-bejjem indiġeni Maltin, għal kif il-moża Maltija ilha f'pajjiżna eluf ta' snin. Malta l-fatt li aħna gżira żgħira biex tkun hija u l-limitazzjonijiet tagħha xorta nsibu moża indiġena ġewwa pajjiżna. Meta ngħidu indiġena ġifieri, dil-moża ġiet introdotta minn jaf kemm snin, ġifieri qed insemmu eluf ta' snin, u l-fatt li iżolati aħna gżira xorta adattat kemm mal-klima tagħna għall-qilla ta' pajjiżna kif ukoll għal ċertu mar ġewwa pajjiżna. Iżda aktar ma jgħaddi żmien din l-ispeċi ta' moża mżewqa għamliet dbajja u l-wien qed tonqos fil-popolazzjoni tagħha u dan minħabba bosta fatturi. Il-moża Maltija, il-popolazzjoni tagħha naqset drastikament matul iż-żminijiet. Għandna rendi kont li qabel il-gwerra kien hawn anke madwar 40,000 moż, però dil-moża kienet waħda mill-fatturi li għenitna fil-gwerra anka, għax kellna ħafna moż fi żmien il-gwerra, bekk naqset anka drastikament il-popolazzjoni ta' din il-bejma. Sfortunatament il-numri tagħha llum il-ġurnata huma medda u jammontaw għal ftit eluf. Fatturi ieħor imur lura l-bidu tas-seklu 20 meta l-moża Maltija kienet il-kaġun ewlieni tad-den irqiq u bekk tnedew numru ta' miżuri mill-awtoritajiet li waslu sabiex tnaqset drastikament il-popolazzjoni ta' din il-bima. Il-konservazzjonist żied jgħid li tibqa' stampata wkoll f'moħħ bosta ix-xena tar-raħal jaħleb il-moża sabiex iwassal ħalib frisk fid-djar tan-nies. Grek għal kif huwa ferm meħtieġ li jirriċerkaw il-ħidma ta' konservazzjoni ma tiqafx sabiex jiġi evitat li din ir-razza f'pajjiżna ma tinqeridx darba l dejjem. Parti mir-riċerka li qed isir anke ċensiment, ħajsir ċensiment min naħa tad-Direttorat tal-Agrikoltura fejn ħan identifikaw dawk il-bejjem li huma indiġeni ħalli bekk kif diġà qed isir ġewwa l-Ammieri hekk imsejjaħ illum il-ġurnata l-Agrihab nikkonservaw din il-bima permezz ta' tkattir ta' din il-bima.